Kważi kulħadd semma bit-torri ta' Winjacourt. Torri mistur għal diversi ristoranti u lidos ta' San Pawl il-Baħar li waħdu kapaċi jirrakkonta stejjer dwar Malta li ħadd ma sema qabel. Tista' sejjaħlu wieħed mill-istrutturi bl-itwal relazzjoni ma' Malta. Is-sibt it-torri nfetaħ għal ħinijiet itwal u ġewwa plakek kienu qed jispjegaw l-istorja ta' Malta mill-qedem sar-Renju Imperjali. Dan fil-waqt li l-grupp professjonali Show of Arms ta' wirjiet ta' kif it-torri kien jintuża fi żmien il-kavallieri bħala qassa tal-kosta. Il-binja waħedha tibatek lura fi żmien il-kavallieri u faċli timmaġina l-attività li kien ikun hemm dak iż-żmien meta l-ordni kellha fida l-protezzjoni ta' gżiritna. Fi żjara tinserta wkoll xi kavallier jases fuq il-bejt biex malli jilma' ix-xwieni tat-toroq jibgħat is-sinjal. Martin Vella, il-kuratur tat-torri spjegalna kif dan kien l-ewwel torri tal-Assa tal-Kosta li nbena f'Malta lura fl-1610 taħt il-Grammastru Winjacourt. Dak kien mibni f'post iżolat ħafna, post frekwentat ħafna mill-korsari u l-pirati li kien jiġu f'Malta speċjalment biex jinżlu u jutilizzaw il-bajja tal-Mistra. Spjega li diversi turisti li jżuru t-torri matul il-ġimgħa ikollhom l-impressjoni li se jidħlu u jsibuh vojt. Mentri fil-fatt meta jidħlu jibqgħu maġbin bl-informazzjoni li hawn disponibbli għalihom sew dwar it-torri nnifsu, sew dwar l-istorja ta' Malta fi żmien il-kavallieri u sew anki dat-torri press li baqa' jintuża anki wara li telqu l-kavallieri sal-aħħar sa wara t-tieni gwerra dinjija meta l-aħħar użu tiegħu kien bħala telephone exchange, l-ewwel telephone exchange ta' San Pawl il-Baħar, jibqgħu immeraviljati kif dat-torri għandu tant xjoffri sew mill-laħa ta' storja u sew mill-laħa ta' kultura ta' San Pawl il-Baħar. L-attività tas-sibt hija biss waħda fuq il-kalendarju Biżel tal-għada Show of Arms. Din hija għaqda li tistudja l-arti tax-xabla u torganizza minn buta attivitajiet li jkopru s-seklu 13 u s-seklu 17 tal-istorja ta' Malta, kif spjeganna wieħed mill-membri Paul Grima. Aħna nkunu qegħdin noħolmu għaliha ġurnata bħal di. Tgħidli għaliex tax tilbsu dak ħwejjeġ ħoxnin f'din is-sħana, iva, huwa l-pjaċir tagħna. Naħdu pjaċir illi nittrażmettu din il-kultura, għandna kultura sabiħa ħafna, nagħmlu l-affarijiet b'riċerka, tgħidli mhux battu l-bist, le. Nagħmlu riċerka speċjalment fuq ix-xabla. Aħna xogħolna huwa x-xabla, il-ġlied tax-xabla.